Fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista l-kandidat għal kariga ta' kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech għal li pajjiżna mhux xi karozza tal-linja meta mistoqsi għaliex hu mhux isostni li pajjiżna hu mimli u ma jiflaħx ġorr iżjed waħdu il-pis tal-immigrazzjoni. Għad-domanda jekk Malta hijiex full up, ir-risposta tiegħi kienet mela aħna karozza tal-linja. F'jum li segwa ġimgħat sħaħ ta' avvenimenti fejn il-Gvern Malti evita numru ta' wasliet u waqqaf id-dħul ta' mijiet immigranti minn vapuri tal-għaqdiet mhux governattivi, Bernard Grech baqa' jżomm mal-pożizzjoni tiegħu dwar is-suġġett. Aħna nobbligu bħala pajjiż illi nintervjenu. U allura meta inti tgħid li inti full up, x'qed tgħid? X'qed jgħid il-Prim Ministru? Grech baqa' jgħid li jekk hemm soluzzjoni dinja mal-Unjoni Ewropea u ma rrikonoxxa l-ebda ħidma li saret mill-Gvern mal-Libja. Intant ġurnalist tal-Midja Indipendenti staqsa lil Grech dwar is-saga tiegħu ma tat-taxxa u tal-VAT dwar il-fatt li l-investigazzjonijiet dwaru wriet li kellu depożiti fil-kont bankarju tiegħu li kienu inspjegabbli. Bernard Grech għalek. Ejjew nifmu illi mhux kull avukat jaħdem bl-istess mod u kulħadd għandu dritt li jaħdem bl-istil tiegħu. Dwar il-fatt li hu naqas li jħallas eluf ta' euro dovuti f'taxxa u VAT għal snin twal, Bernard Grech saħaq li hemm is-sabiħ tal-istorja. U dan huwa s-sabiħ ta' din l-istorja li kien hemm konklużjoni u li allura ħareġ iċ-ċertifikati. Grech laqgħu wkoll il-konklużjonijiet tar-rapport ta' due diligence intern li sar fuq u fuq Delija, anke jekk ir-rapport għal ċaru tont li huwa ma tax l-istampa kollha dwaru. Il-Kumitat ta' Due Diligence għamlu wkoll l-analiżi tagħhom u huma wkoll kienu sodisfatti biċ-ċertifikat li s-sitwazzjoni hija magħluqa darba għal dejjem. Bernard Grech mbagħad fetħilha fuq Adrian Delija li kien akkużah li prova jimmanupula d-dibattitu bejniethom billi prova jinfluwenza ġurnalista tax-xandir pubbliku. Iżda hawnhekk Bernard Grech dawwar il-kanuni fuq Delija u qal li din hija akkuża mhux veritiera. L-akkuża li xi ħadd jipprova jinfluwenza hija akkuża miċħuda u inveritiera.